Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu Tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Gigi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Illum rid ngħidilkom storja żgħira li ġrat lill-bieraħ. Kont qed nilgħab ftit futbol ma' sħabi fil-break tal-iskola. U konna tnitqu u niskurjaw ukoll. Imma mbagħad innutajt li wieħed mill-ħbieb tiegħi kien bil-qiegħda fuq bank, b'rasu baxxuta. Ma kienx qed jitħaq magħna miskien. Mort ħdejh u staqsejtu. X'ara ħabib? U qalli li kellu xi problemi u kien imdejq ħafna miskin. Jien ma kontx naf kif se nsolvilu l-problemi, imma tafu x'għamilt minflok? Poġġejt bil-qiegħda ħdejh, bissimtlu u tajtu tannieqa kbira. F'dak il-moment dik it-tannieqa kienet aktar importanti minn 1000 kelma. Kienet qisha charger. U kien bħal batterija vojta u t-tannieqa tiegħi reġgħet tagħtu l-enerġija. Xi kultant kull ma jkollna bżonn hija ftit affezzjoni. Affezzjoni. Din tfisser meta turi xi ftit imħabba lil xi ħadd li tħobb, bħal mamma jew papà. Meme, Gigi, Baba u Tetu qegħdin jiklu flimkien. Baba qed tixrob ftit ilma, Tetu qed jiekol u qed jispjega lil Mejda x'ġara fil-klass illum. Imma ħarsu lejn Gigi. Gigi mhux qed jiekol, imma qed jiċċassa lejn il-platt. Spallejh indendlin l-isfel. Ħadd ma qed jinduna. F'daqqa waħda Tetu jħares lejn Gigi u jieqaf minn dak li kien qed jgħid. Tetu jipprova jxejjirlu ftit biex jiġbillu l-attenzjoni. Imma Gigi ma jarax. Tetu jkompli l-istorja. Imma jidher ftit inkwetat għal Gigi. Wara l-ikel, kulħadd mar jilgħab, imma Gigi mar fil-ġnien waħdu. Jidher imdejjaq ħafna. Forsi ġratlu xi ħaġa l-iskola? Jew tilef xi ġugarell? Tetu jara lil Gigi fuq il-bank u jersaq ħdejh bil-mod u jpoġġi ħdejh. Gigi ħares lejn Tetu u juri wiċċ imnikket. Tetu jifhem m'hemmx bżonn kliem. Minflok, Tetu jagħtih bis-sima u jannaq lil Gigi sew. Tannieqa kbira mimlija mħabba. Tetu qed jitabtablu ftit fuq daru bħalli kieku qed jgħidlu: Kuraġġ ħabib, jien hawn għalik. Gigi jala għajnejh u jieħu nifs il-ġewwa u jitbissem. Xi kultant tannieqa hija biżżejjed biex tgħin lil xi ħadd. Nagħtu kuraġġ lil xulxin. Inħobbu lil ta' madwarna. L-Ingliżi jgħidu thank you, Franċiż jgħidlek merci. Ġo Spanja trid tgħid grazzjas, danke bil-Ġermaniż. Bil-Arbi trid tgħid xukran, bil-Grieg kif ħaristu. U aħna x'nistgħu ngħidu? Bil-Malti għandna wkoll. Grazzi, grazzi, grazzi. Turi kemm int grat. Grazzi, grazzi, grazzi. Għax int edukat. Taljani jgħidu grazzje u fl-Indja dan jabad. Tajt falfa fil-Balkani.
kultant ninsew kemm importanti tan-nieqa, allura llum se nagħmlu poster speċjali. Tistgħu tagħmluh biex iddendluh fil-kamra tagħkom jew biex tagħtuh lil xi ħadd li tħobbu. Dan se jkun il-poster ta' tbissima u t-tan-nieqa. Ejja nibdew. Karta kbira tal-kartonċin, kulur ċar, markers ħoxnin, stickers, stilel jew qlub. Ejja ħanibdew. L-ewwel f'nofs il-karta se mpinġi qalb kbira. U ġo fiha se mpinġi wiċċ jitbissem. Żewġ għajnejn u ħalq kbir jitbissem. Issa rridu nikdbu kelma sabiħa. Jekk ma tafux tikdbu, tistgħu tpinġuha. Jien ser nikteb kuraġġ. Issa ħanimla l-poster bl-stickers. Iktar ma jkun kulurit, iktar iġib ferħ. Meta tara lil xi ħadd id-dar imdejjaq, forsi l-mama jjina mix-xogħol jew ħuk tilef xi logħba, mur ġib dan il-poster. Urjhom id-bissima fuq il-karta. U mbagħad għatihom tan-nieqa ta' vera. Din hija l-maġija tal-ġentilezza. Kemm hija sabiħa l-ġentilezza tfal? Hija importanti ħafna fil-ħajja tagħna. Inti ma tkunx taf minn xi ikunu għaddejjin nies oħra, għalhekk ma trix tassumi. Minflok, intihom ftit ċans jikkalmaw u jekk iħossuhom komdi, jitkellmu fuq il-problemi li għandhom. U anke intom tfal, jekk idejjaqkom xi ħaġa, tiddejqux titkellmu ma' xi ħadd li tafdaw u tħobbu. Mela, il-missjoni tagħkom illum hija fitxu lil xi ħadd li għandu bżonn tan-nieqa u għatilu b'xejn. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan, għax sa maħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan.